Minkejja l-appelli tal-unions, minkejja l-insistenza tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, minkejja il-Partit Nazzjonalista issa ilu xhur jisħaq sabiex il-Gvern jisma' mill-esperti u l-akademiċi bil-għan illi verament jgħin li ċittadin Maltin u Għawċin, il-Prim Ministru Roberta Bela donnu kommess li jibqa' jinjora l-proposta biex ineħħi t-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola. B'kollox huwa stmat illi mill-għajnuna li tingħata fil-ġimgħa mill-employers il-Gvern qed jieħu minn but il-poplu aktar minn 28%. Dan ifisser illi il-Maltin u l-Għawċin qed jieħdu 72% biss minn dak illi ħaqhom bidritt. Flus illi qed jingħatawhom grazzi għal mekkaniżmu mwaqqaf Gvern Nazzjonalista sabiex verament jiġi mejjun iż-żgħir. L-MEA spjegat li l-Gvern ta' Bela qed idaħħal xejn inqas minn 40 miljun euro mit-taxxa fuq l-għajnuna li suppost qed tgħin lil ħaddiem u għalhekk qed tiżdied il-pressjoni fuq il-Prim Ministru nnifsu biex ma jibqax inaqqar dawn il-miljuni minħall il-ħaddiema Maltin u Għawċin. It-tlieta, ftit tal-minuti wara l-Kabinett tal-Ministri organizzat fid-Dar tal-Providenza fejn spikkaw diskorsi ta' mexxejja ta' NGOs li appellaw dwar l-importanza tal-volontarjat u kemm huwa importanti li ngħinu lil xulxin, il-ġurnalisti preżenti staqsew lil Bela dwar jekk hux se jkun qed jikkonsidra li jneħħi din it-taxxa. Bil-Prim Ministru aktar minn darba jirrifjuta milli jwieġeb b'sempliċi iva jew le u minflok tax jifhem milli dan il-Gvern diġà jagħmel biżżejjed. Ħadd ikkonsidra li tneħħi it-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola iva jew le. Diġà tajt risposta dettaljata lil kollega tiegħek u nirreferik għaliha. Ma ġifieri ma tajtux risposta iva jew le, ħadd ikkonsidra jew le. Diġà tajt risposta dettaljata lil kollega tiegħek illi dal-Gvern ta' pataflun ta' inizjattivi. News kompla jistaqsi lil Roberta Bela dwar id-diskors il qalet ma' Times of Malta tal-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-SMI Abigail Ġusmamo fejn sostniet li tinsab iddiżappuntata kif mexa magħhom fid-diskussjonijiet il-Prim Ministru bil-Gvern ipoġġi l-privat f'pożizzjoni skomda u bis-settur tal-ikel jerfa' l-pejs kollu waħdu. Dwar dan, il-Prim Ministru oġbu sempliċement jattakka lill-Kamra tal-SMIs. Iddiskrivithom bħala diżappuntanti ħafna. X'tikkummenta dwar dan? Kienu disappuntanti forsi għaċ-Chamber għax nifhem illi forsi ma xtaqux illi naslu għal dak il-ftehim. Intant, kif il-poplu tħabbat wiċċu ma' żidiet fil-prezzijiet kaġun tal-uli tal-ħajja li dejjem qed tolli rasa fl-istess waqt, Roberta Bela oġbu jerġa' jiftaħ il-bibien tal-Grupp Parlamentari Laburista beraħ għal Rosien Kutajjar, deputat indipendenti illi f'April tal-2023 irriżenjat mill-grupp u mill-Partit Laburista. Mistoqsi minn News jekk investigax min kienu dawk il-kulħadd illi irreferita li jom Kutajjar fiċ-ċats ma' Jorgen Fenek meta semmiet kemm qed jitħanżru nies, Bela sempliċement stqarr li Kutajjar ħalset ta' Emila. Ma tikkundannax minn tħanżel. Minn Rosien Kutajjar refet il-prezz ta' dak illi sar, ħalset għal darba darbtejn tlieta għal dak illi ġara, ma jfissirx li għandu jkun la kundanna l-jem ta' dejjem. Fil-verità, b'mod tanġibli, Rosien Kutajjar ma ħalset xejn ta' Emila tant illi il-ħlas ta' konsulenza li għamlet mal-ITS imħallas mit-taxxi tal-poplu kundannat mill-NAO bħala wieħed ġob fantasma għada ma roddetux l-lura. Għal-qastant, il-Prim Ministru Roberta Bela wara 4 snin fit-tmexxija tal-partit u tal-pajjiż għadu mhux f'pożizzjoni li jagħti garanzija illi ta' madwaru mhux qed jitħanżru bħalma qalet l-istess Kutajjar illi tħanżret bħalhom u li issa se jerġgħu jilqgħu fosthom. Dan kollu waqt illi il-ħaddiema Maltin u Għawċin ikomplu iħallsu il-miljuni ta' euro f'taxxa, waqt illi l-Prim Ministru jkompli jwebbes rasu ma jismax l-appelli tal-assoċjazzjonijiet u l-unions biex verament flimkien jikkumbattu l-isfida tal-għoli tal-ħajja.